Meta nkunu sejrin għal-programm, nkun vera eċitatu tal-penni li għu, xieġralek, ilek għamlu da minn kollu, nkun vera eċitat. Nkun eċitat għax irrid il-programm joħroġ sew. Nkun eċitat għax nibda nħoss responsabilta kbira. Xarabank tista' tkisser persuna. U dik hija l-aħħar ħaġa li noħlom li aħna bħala tim qatt nagħmlu. Tkun eċitat ukoll għaliex hekk hemm inġustizzja trid tara li sseħħ is-soluzzjoni. U aħna nibqgħu ninsistu. Nibqgħu ninsistu li dik l-ġustizzja tieqa. Dak hu Xarabank. F'Xarabank kellna nies li ħarbu mill-ħabs. Top security kienet u jien ngħidlu ħaħa, top security u ħarbu lek. Nies li ħriġnihom mill-ħabs. Allegatament innoċenti fl-aħħar se jinħeles. Nista' nsemmi iktar aġġettivi xi jfisser Xarabank għalija, għar-raġuni li dak iż-żmien li jiena kont dawn ħafna. Kien hemm id li ħarġet u għalt jisma' wara dak kollu li rajt. Jiena nemmen bla ebda dubju dak kollu li qed tgħid. Minn fejn ftit tal-minuti oħra qed nistennew li Chris Bartolo jinħareġ mill-ħabs. X'tixtieq tgħid il dawk in-nies kollha li minn barra anke jekk ma kinux jafu kienu. Ringrazzjon kollha tal-appoġġ. U għall-ewwel darba Peppi kien il-mistieden ta' Xarabank. Iva, madwar 12-15% tal-programmi f'daw l-aħħar 3 snin kienu madbutin mal-ġbir. Namlu 4 fis-sena. Jażlu n-nies li Ara kemm jinġabru flus. X'jiġri jekk dan il-programm jieqaf? Jiena naħseb il-poplu Malti. Li suppost iġorru l-gvern? Jiena naħseb li l-poplu Malti huwa ġeneruż. Mhux minħabba li hemm Xarabank, imma huwa ġeneruż mid-DNA tiegħu minn nnifsu. Tħakkna ħafna. Laqqas tistaquli arġis of Emi Bezzina ta' sempliċement Emi. Imma jekk tridu sejħu lid-divinità. Fiex hand on? Fil-ħamsa. Mal-ħabib tiegħi. U bkejna wkoll. Kienu fil-skejjel bil-fors tilbis l-uniformi ta' soldati bil-fors. Jien minix soldat. Jiena kunt żagħżugħ dak iż-żmien ta' 18 sena. Fil-skejjel kien hemm it-training ta' soldati. Jiġbruna f'post hekk fi pjazza żrar, kollha żrar. U nerfu l-qalzit fuq l-irkoppa, ara kollha jagħmlu brashom hekk għax jafu sewwa. Fuq l-irkoppa l-qalzit u nimxu b'saqajna ħanagħmilha qudiemkom, ħu paċenzja ġew, hekk nirfgħu dan u hekk. Eka, fuq l-izrar. U minn wara, kienu tuk daqqa minn wara, tiftakruha sewwa, ux. Daqqa, ara. Dem, il-pjazza kollha dem. Aħna kunna żgħażagħ ta' 17 sena. Meta tissaqsihom tgħidilhom għalfejn qed tagħmlu hekk. Qas jirrisponduk, jgħidlek int minn xejn. Int ma tistax titkellem, int ma tistax tissaqsi. Għamil dak li ngħidlek, għamil dak li ngħidlek daqshekk. U jekk ma tobdix? Jekk ma tibdix daqshekk you've had it, taf jiftħu d-drenaġġ. Jinezluk fid-drenaġġ. Fid-drainage, ġewwa. Iwaqfuk mill-10 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar. Fix-xemx bil-wifqa hekk tara żgħażagħ jaqgħu fuq wiċċhom qishom dubbien hawn min imut f'din ħaġa. Imma da x'inhu da? Da concentration camp jew pajjiż jew ma stax nifhimha. U minn ġodin il-kamra ġbarna miljuni ta' euro għal persuni waqdiet fil-bżonn. Is-somma finali hija 1,620,530 euro. Somma finali hija 1,320,194 897,211 euro. Xarabank mhux flus biss ġbarna. Pereżempju s-sena l-oħra, Richmond Foundation kellhom post void kbir illi rridu jagħmluh għan-nies b'sitwazzjoni ta' saħħa mentali u aħna għamilna programm fejn ġbarna l-affarijiet kollha li kellhom bżonn.
kollha li kellhom bżonn. Għadna z-zeba, ejja, nibdew nċaqfu ftit. Għadna z-zeba, ejja, nibdew. Qed nitolbu l-għajnuna tagħkom, sinjuri. 12 sodda għat-tfal, għaliex it-tfal din id-dar se jkunu residenzjali. 9 air conditions. Mark, listen, għalaqna ħġieġ. Għalaqna ħġieġ ta' din id-dar. Għadna il-proġett sħiħ u ħankunu nistgħu nibdew dan is-servizz tant meħtieġ. Biżmien f'Xarabak irrealizzajna li f'Malta għandna problemi serji ta' nies li jbatu bis-saħħa mentali. U fil-fatt aħna nażlu li nagħmlu programmi biex inqajmu awareness, pereżempju ma' Richmond għamilna programm dwar is-saħħa mentali u fejn is-soltu f'sena ir-Richmond ikollhom 230 każ ġdid, wara Xarabak f'dawk il-jiem kellhom 800 każ ġdid. Nies indunaw li għandhom bżonn imorru għall-għajnuna. Nara raġel, ikun fejn kun jien fil-kamra miegħi, fil-karozza miegħi. Naraħu u nisma' wkoll. Inkun qed nsuq jgħidli u hija qasejjer għal ġol ħajt. Ma jħarġilek xejn. Palli għedlek, inkun fl-eżami jgħidli biex naqbad nitlaq mill-eżami għax ħanfalli. Niftakar kellna l-Hector Bruno, illi ġiju stqar illi kien għaddej minn problemi ta' saħħa mentali. L-uffiċċju t-telefon ma kienx waqaf, kulħadd isaqsi għat-telefons ta' nies, psychologists, psikjatri, għax ridu l-għajnuna. Fl-2010 ħarġit li għattini darba f'ħajti il-kondizzjoni ta' depression. Id-dwejja li jibdew ġejjin jom ix-xej, jew inkella jiġu dwejja, ikun hemm raġunijiet u ma tkunx kapaċi inti taqbiżhom. Dik hija d-depressjoni. Tikbi pereżempju. Il-ħin kollu. Il-ħin kollu tikbi. U ma tafx għal xiex. U ma nafx għal xiex. Jew inkella affarijiet li ikun hemm raġuni forsi tkabbarhom. I did it my way. Illi għamilt l-affarijiet li xtaqt f'ħajti, għamilt l-affarijiet kif xtaqthom. And now, sabiħ għawis. And now, the end is near. The fire was raised. The final curtain. My friend, I say it clear. I state my case, of which I'm certain. Nilqakom għal edizzjoni oħra ta' affarijiet li tista' u ma tistax tagħmel f'Malta. Din hija t-tielet edizzjoni ta' Tista' ma tistax. Tista' ma tistax. Ma tistax iddoq strumenti mużikali fil-karozza waqt li qed issuq. U issa se nurukom ftit mill-aqwa candid cameras li saru f'Xarabak. Lien se tkun l-attriċi prinċipali ta' din il-candid. Lien ta' parsi tixtri biss pakkett salzett. Għal pakkett salzett biss, mhux se toqgħod tistenna fil-kju, allura se tipprova taqbeż biex tħallas ta' salzett. Il-vittmi tagħna kollha jċedula. Kemm inħallas dan, please? Malaj, thank you. I'm sorry, kemm inħallas dan, please, thanks. Iċedula però għax għadhom ma jafux se jitilfu. Kif il-kaxxiera tiskenja l-pakkett salzetta li jien iddoq sirena. ċara. Il-kaxxiera wkoll kompliċi magħna.
tagħti l-aħbar lil Lien li għada kemm rebħet 10,000 euro għax hi insertat l-10,000 klijenta ta' dan is-supermarket. Għalek farba, 10,000 euro. Issaraw ftit ir-reazzjoni ta' dawn in-nisa. ċedajti law rixed l-10,000 euro. Jien ismi, I'm sorry. I let you pass biex ma warra. Għalajtu ma Speċini, ma ġent jina offrejt biex taddi, għax kellek oġġetwiet. It was my turn, officially. Come on, baby. It could have been the other way around. Enjoy them, qalbi. I will. Thank you. Fl-aħħar ngħidulhom li din kienet kollha ċajta. Candid Camera. Nibsa, narqota minni. Għarajt. Dalba minnu, nsib il-ħinjam, għaw, nsibu għaw mejjet. Għarajt. U bħajt nibsa. Lalla. Taqis narqota minna, mun narqota ntuħti. Biex nitkixkix. Mandak raġun. Jekk hawn xi spiritu jew xi preżenza magħna jew jixtieq ikkomunika magħna, jagħmilna sinjal. Messa konfermajna li għaw spiritu magħna vera. Tkun ħasrafi, għed t-sikka jek, għed tafassi għadu. Tony, jekk għadek magħna, issa ċans u rina fejn inti. Qed tismani Tony? Urina fejn inti. Taqni barra. Ġara. Tom il-ġira, jinta. Xej. Poġġi, Ġara. Rajt ċaħġa barra. Barra x'kien barra? Naħseb rajt lilu. ċerta? Hej, ma jekk ħadu qoddu tamlu dal-kommedja naqbatu ma niġiġ iżjed jiena. Xam sorry da mhux affarijiet taċċajtek, hu? ċerta li imma. Fis-serjetà? Ara weħed biex lier! Peter, kompliċi magħna, se jurija prodotti li se jimbarazzawa. Corazon taħseb li qiegħda lajf. Viagra. Kulħadd jaf x'tagħmel il-Viagra, issa meta ngħidu liquid Viagra flok ħarġuha forma ta' pilloli, għax il-pilloli jistgħu forsi iweġġaw l-istonku. Dan huwa likwidu illi se jaħdem għall-irġiel kif ukoll għan-nisa. Da jikkonsisti fil-main product li huwa dan. Tajjeb, dak kull m'għandhom jagħmlu huwa li jidilku l-irġiel fuq il-parti tagħhom. U jidilku wkoll in-nisa. L-irġiel dan għalihom se jwebbes fejn għandhom artab biex niftehmu. Ġifieri għandhom wieħed strawberry flavor u dan huwa lubrikant biex ovvjament jintuża tajjeb fil-fatt jismu slide għall-slide biex wieħed jiżloq mal-ieħor, fimt kif? Le, fimtek, nimmaġina li qed nifmek. Tajjeb, jiġifieri vera prodott innovattiv u li għandek tajjeb li forsi qabel konna. Għalbitu ma konċ niftakru li sem tijak. Umbat, qabiltu ma cucumber u bdejt niftakru dejjem. Vera, kamilt. Kien hemmhekk sia fil-momenti tal-glorja tiegħi kif ukoll fil-momenti fej forsi kelli momenti diffiċli. U għal-idolu tiegħi u ovvjament ninsab vera happily li ktibla this song, Papa's song, I Will Fight For You. Tajjeb ħafna. Hello, Maja. Maja, hello. Sorry? Oh, Kaja, sorry, peress li biddilt ismek għadni ma drajtux. Sorry. Nistaw neħdu ritratt?
Tista' toħodulna, please. I imagine she's very proud to be singing with you, an international star. Well, I'm also proud to be singing with her. I mean, Tixtieq kont kantant? Meta jkun qed il-bot minn xi ħadd, you feel the pain of separation. Ġifieri inti tħobb ħafna l-flowers. X'nindu x'jaqsam, le. Tixtieq kont kantant? Kantant? Kantanti. Kantant? Mela. All right. Mela bħalissa kif taf, dan l-aħħar qed isiru ħafna diżastri naturali u hekk, global warming and so on and so forth. Taħseb li dan qed jiġi ħabba l-polar shift jew ħabba l-acoustic shift? X'inhi acoustic shift, polar shift, mhux minħabba l-ozone layer qed isir. Inti taħseb imma li jistgħu jitranġaw l-affarijiet? Jekk ma noqogħdux nużaw l-sprays u hekk iva, suppost. Isma', kif qed tħossok illum l-aħħar ġurnata ta' Glenn il-King? Ħallina miċċajt, għadu kemm ġie xi ħadd issa ħdejja u qalu li rawk tikbi, għalet tagħmilha daqshekk bi kbir. Min qallek hi? Wejja. Tamam, mhux problema. Bas naqtawha dil-biċċa. Imma li toqgħod tibki. Inti taħseb li inti ddaħħaq? Ma ndaħħaqx. Jinferħan minni. Reġa' jibki. Wejja, Glenn. Sissa minix fil-crying mode. Missina tipprova jitħak. Isma' Glenn. Ħaddajjaqni klieta. How do you feel about it, the priest of the Azerbaijan and the West End and Malta as well? wow, I feel really good. I mean, it's great. Barisinate, or would you like to bet tonight? You answer. Well, I don't know. Xaraban, kuki konna nerġaw nissidnu kal-jom ma' Peppi, jew ma' rest. Miaj, jew ma' l-camera person, tista' tażel. Peppi. So, even though I seen it. Yeah. No, similar. Yeah, I know. Still. I don't think it's funny at all, actually. Hemm strofa minnhom fejn qed l-imħabba f'karozza bl-Ingliż ovvjament. Tasli. M'hemmx ta'. Forsi naqra ċitata u nsiet. Memma ħelwa, naħseb insiet. Ma importax, imma aħna ġas kemm ridna nkunu nafu. Għaliex ġo karozza antar. Dak kollox. It-tim ta' Xarabank fih 15-il ruħ, producers, journalisti u editors, li matul il-ġimgħa nkunu qegħdin naħdmu flimkien fuq investigazzjonijiet, intervisti, features, diskussjonijiet, mistednin għall-panel u għas-sala u wkoll biex nimlew din l-udjenza. U dakinhar tal-programm live in-numru tat-tim jitla l-50 ruħ, għax magħna jiżdiedu l-camera persons, id-diretturi, persuni tekniċi mad-dawlu mas-sound, 1, 1, 2, testing. nis li jarmaw is-set u l-bqija tal-kru. F'dawn it-22 sena saru aktar minn 850 programm. Kien hawn mijiet ta' nies fil-panel u f'din is-sala kien hawn aktar minn 100,000 ruħ. Ħafna nies jgħidulna neħħu għall-udjenza, ma tistgħux tagħmluh mingħajr udjenza l-programma xi qogħdu jagħmlu l-istorbju u hekk, imma għalfejn tneħħiha. Xarabank għalhekk huwa sabiħ għax fih l-udjenza, għax huwa mibni kollu madwar in-nies. Jistgħu jiġu n-nies hawn ġew illi mhumiex imlaħqin li ma jafhom ħadd, illi mhumiex professjonisti ma li mill-esperjenza tagħhom jistgħu jqumu mis-sala u jistaqsu u jargumentaw ma' kull min ikun hawn jista' jkun għall-Prim Ministru jew l-Arċisqof jew whoever. U dak is-sabiħ ta' Xarabank. U għalhekk Xarabank nemmen jinbaqa' għaddej għal dawn is-snin kollha għaliex is-saħħa tiegħu ma ġabix mill-gvernijiet, is-saħħa tiegħu iġiba min-nies. U fis-sala jkun hawn minn kull tip ta' nies. Ġili tkun mimlija bit-tfal, ġili tkun mimlija biż-żgħażagħ, ġili tkun mimlija bħaddiema pereżempju rrabjati, jew inkella nies ta' xi reliġjon, ġili tkun mimlija bit-tewmin. Imma l-aktar sala partikolari kienet dik mimlija bil-priġunieri live. Jista' jiftaħ każ ieħor u ieħor u ieħor u jieħal eżempju 30 sena oħra. Għal xejn weħilhom biex għamor wieħed ħajamel. Wak joqtol li xi ħadd hemm ġew biex għamor wieħed ħajamel. Nassumu joqtol uffiċjal jew joqtol lili. Xortu għamor wieħed ħajamel, mhux se jagħmel ġi xomriet. Anke eżempju uffiċjal.
temmek, it-tant tal-isfajla tiegħi. Jiftħela kull ġimgħa dan għal-vista. Mara kellimha fuq Facebook. Affaċċjajtu, kellimt id-direttur, mhux dan id-direttur kien hemm ieħor. Ejwa, fejnu? X'riforma tittuħ il-bniedem? In-nies jgħidu lek li l-ħabs lukanda. Ħadd qatt ma għataw weekend break? Ħadd ma ġie għal-weekend break. U qas jiexu sarraħ rasek. Tajna spazju li tfal biex jisemmaw leħenhom. Jien ma naqbilx mal-kaċċax meta qegħdin imorru jisparaw Alla safar. L-ewwel nett qegħdin inaqsu mill-natura għax la safar ħalaqhom Alla. U kieku naħseb li kieku jħalluhom itiru, iżjed jieħdu pjaċir milli jarawhom mejtin. U mbagħad il-mami għadet ċitazzjoni għax ma kellix liċenzja. Għalt li l-ċitazzjoni għax ma kellix liċenzja. Għattila ħaqqek. Għalt li inta taqbes għal-warden si għattila int ħaqqek għax ma kellix liċenzja inti. Smajna l-pras part tal-politiċi. Volta la wieħed l-iskala. Kien madur miskin, għalli għamil li pjaċix li pakket għalettini. Għaxrajtu pakket għalettini, jenu. Għatellajtu għullu. Tajtu l-għalettini jattu sejja tlaqtien. Għalla daċi siħba, għall-isma. Għalli mit, għatlu mit, għatlu ġarajen. Għalli kienem ċaħat ta' għalettina, għalli ma supposti għoġordi, nimma tkellim ġej. U poġġejt fuq da s-sidġu, sadattant għalt li t-xwab xaħġa. Għattila jekk għandek ilma, sadattant id-nara daħlet l-għu fil-ċina, u dat tifel etna raħ jilab madwari. F'daqqa wahda, iż-żewġ saqajn ta' wara ta' s-sidġu jinfetħu. U bdejt, daw kienu l-iktar sekondi twal ta' ħajti. Bdejt diġà nimmaġina li nieżel fuq dal-baby. Jienu nieżel, kont diġà nara Times tal-għada. PN candidate kills baby. Nieżel, nispiċċa fl-art, kif niġi fl-art, u nara dat-tifer ħdejja wiċ ma wiċ, għatmulej, grazzi l-istili. U rajnijom jitbaqbu sew. Dottor Santu, wasal iż-żmien li tkunu accountable bħala partit fl-oppożizzjoni u kol fuq l-affarijiet kif tagħmlu. Għati l-eżempju u kun accountable fuq il-ħalla ta' flus li għaddej fuq il-proġetti f'dal pajjiż. Jien nippreferi f'dan l-istadju li l-flus inżommhom fil-bwiet tan-nies, mhux fil-bwiet tal-gvern. Dik hija d-differenza bażika bejnietna. Li l-kap tal-oppożizzjoni li għajdli li għadċa ħaġa qabel l-elezzjoni u issa qed ngħid bil-kontra, min għandu li tant għallinna kontra l-Unjoni Ewropea u issa qed jgħidilna favur l-Unjoni Ewropea. Min għandu? Hemm biżejjed biex Joseph Muscat mhux biss jirriżenja, imma biex ma jerġax imiss. Mela irreżenja inti jekk insab li mhux veru. Konna hemm meta leħqu mexxejja ġodda. Joseph Muscat wasal hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan huwa l-bidu ta' staġun politiku ġdid, Partit Laburista llum bat sinjal qawwi, qed nara l-programm Norman, qed nara l-programm kif kont id-dar. U smajt krib ta' uġieħ mingħand nies li huma importanti għall-Partit Laburista. Nistieden l-isħabi li kollha li kienu fl-istudju. Il-Marlin, il-Marija, lil-Ċali, lil-Pawlu. Din darkom. Ejjew magħna hawnhekk u anke inti sieħbi. Inti postok magħna hawnhekk. Postok magħna hawnhekk. Dr. Delia, tinsab ftit sekond il-bot mill-ewwel messaġġ tiegħek lill-Partitari Nazzjonalisti. Kif qed tħossu? Qed inħossni emozjonat, qed inħossni però seren illi l-messaġġ ta' tama tagħna ħajkun vera revoluzzjoni fil-ħsieb li għandu bżonn il-pajjiż. Inti persuna differenti. Minn hawn u ftit ieħor. Min idefni dik li tikteb jew dik li tintaqa' magħha wiċċ imbuj? Nisbinit ma' rrabjata, sej, fil-fad nidma' kontenta ħafna. Alla ġabni kif jien. Ma nemmix li ġabek kif jien. Ġabni ma joqosni xejn. Ħaġa waħda biss. Jistax ikun għax Alla ma jkontradixxi.